Anzjan ta' 80 sena miswieqi jinsab fil-periklu tal-mewt minħabba ħruq li sofra fi splużjoni x'aktarx ikkawżata minn ħruġ ta' gass. Il-każ seħħ il-ħadd filgħodu għal ħabta tas-seba' f'garaxx fi triq Antar fis-Swieqi. One News kien fuq il-post ftit tal-ħin wara fejn stajna ninnotaw il-bib tal-garaxx mal-art ħdejn il-bankina. Kien hemm ukoll uffiċjali tal-pulizija mit-taqsima tal-forensika li kienu qed iwettqu l-investigazzjonijiet. Fit-triq kien hemm ukoll ċilindru tal-gass li nifhmu li jista' jkun l-istess ċilindru li kawża l-esplużjoni. Stajna ninnotaw ukoll ħsarat li kawżat l-istess esplużjoni mal-faċċata ta' fejn seħħ il-każ, inkluż bġebel li spiċċa fl-art u ħadid ta' gallerija li tawweġ. L-anzjan ingħata l-ewwel għajnuna minn tim mediku fuq il-post imbagħad ittieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza fejn ġie ċertifikat bi ġrieħi serji. F'dan il-każ assistew ukoll membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Dwar il-każ inħattret inkjesta maġisterjali u l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.